11 miljun dokument brabta ma' kumpaniji bbażati fil-Panama kienu żvelati mill-Konsorzju Internazzjonali ta' Ġurnalisti Investigattivi l-ICIJ. Dawn id-dokumenti tal-Kumpanija ta' Servizzi Finanzjarji bbażata fil-Panama, il-Mossack Fonseca, isemmu politiċi, sportivi u nies influenti minn madwar id-dinja. L-investigazzjoni li ġibdet l-attenzjoni tal-midja internazzjonali tirrapporta kif filwaqt li hemm min juża dawn il-kontijiet għal skopijiet qarrieqa, hemm oħrajn li jagħmlu dan minħabba immaniġġjar ta' proprjetà u wirt, kif inhu l-każ tal-Ministru tal-Enerġija u s-Saħħa Malti Konrad Mizzi. Fil-fatt Mizzi jissemma f'din il-lista u permezz tagħha kien ikkonfermat kif id-dettalji li żvela min jeddu qatt ta' ġimgħat ilu kienu kollha kemm huma korretti. Fil-fatt id-dokumenti li kien ippubblika Mizzi bl-aktar mod trasparenti huma l-istess li ssir referenza lihom fl-investigazzjoni li qed tissejjaħ Panama Papers. Konrad Mizzi kien talab ukoll lill-Kummissarju tat-Taxxi Interni biex ikun investigat f'mossa li fi kliemu turi kemm m'għandux jaħbi. L-attitudni trasparenti ta' Mizzi hi differenti minn ta' politiċi oħra li jissemmew fl-istess investigazzjoni. Politiċi li kontrarju għal Ministru Malti dejjem ħabew il-kontijiet tagħhom f'dan il-pajjiż li l-Gvern tiegħu ħareġ stqarrija biex jenfasizza kemm qed jieħu azzjonijiet biex ikun iktar trasparenti. Kontijiet li fil-każ tagħhom kellhom il-miljuni, differenti minn Mizzi li lanqas kellu kont bankarju għax it-Trust Fund fi New Zealand ħolqu biss biex jamministra proprjetà. Fil-fatt bekk ġiet ukoll fix-xejn allegazzjoni li għamel fil-Parlament Simon Busuttil, allegazzjoni li qatt ma rrepetiha barra. Fil-fatt fis-sit dwar Panama Papers kien spjegat kif il-kumpanija fil-Panama kienet akkwistata minn Mizzi biss biex tamministra l-proprjetà li għandu f'Londra ma' martu u li m'għandha ebda assi jew kontijiet tal-bank. Minkejja dan Mizzi xorta waħda kien qal li wara l-investigazzjoni se jagħlaq din il-kumpanija biex itemm kull spekulazzjoni mingħajr ħtieġa. Il-kumpanija li tissemma, Mossack Fonseca, hija l-istess waħda li użat Fenlex, kumpanija tal-President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista Enfenek, biex tiftaħ kumpaniji għal klijenti tagħha. Fil-fatt hemm 676 kumpanija li huma rreġistrati fil-Panama minn Malta. Id-dokumenti ta' Panama Papers jiżvelaw informazzjoni li tkopri perjodu ta' 40 sena mill-1977 sal-2015. Il-kumpanija Mossack Fonseca qalet li l-operat tagħha dejjem sar skont il-liġi u semmit li qatt ma ffaċċjat proċeduri kriminali.